Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Id-deputat nazzjonalista Ivan J. Bartolo rikorra għal gedeb sabiex jaħrab minn mistoqsijiet brabta ma' dikjarazzjonijiet li jagħmel intiżi biex joħolqu dwejja u jxejnu l-ħidma tal-gvern sabiex jiġilet l-għoli tal-ħajja. Dan propju jum qabel daħlet fis-seħħ l-inizjattiva ta' stabilta' f'450 prodott fi 15 il-kategorija ta' ikel barra l-Parlament One News taqsel l-Ivan J. Bartolo ta' 6 PM meta qal li l-gvern ma kellux jagħmel pressjoni sabiex jorħsu l-prezzijiet f'numru ta' prodotti quddiem l-isfida tal-inflazzjoni. Iżda meta għamilna dan, Bartolo qal li qatt ma qalek. Għadek temmen li l-gvern ma kellux jagħmel pressjoni fuq supermarket? Le, inqatt ma xejn. Qudiem din il-gidba, il-kru ta' One News baqa' jistenna li deputat nazzjonalista barra l-Parlament. Mal-mument li ħareġ, il-ġurnalist kwotalu kelma b'kelma dak li kien qalu stess, madankollu Bartolo baqa' jmieri sewwa magħruf. Onorevoli, bil-ġdid, saqsejtek hekk għamilx pressjoni fuq is-supermarkets u inti tekkara kelma b'kelma, ma tistax toħroġ hemm barra u lin-negozjant tgħidlu wara se tagħmel ħadd traħħas il-prezzijiet kliemek dan, għadek iżomm l-istess pożizzjoni. Għandek żball assolut. Kif Bartolo baqa' jsostni li l-ġurnalist għandu żball, dan hu dak li kien qal huwa ta' attività politika tal-Partit Nazzjonalista fis-26 ta' Novembru li għadda. Ma tistax toħroġ hemm barra u lin-negozjant tgħidlu ara x'ħat tagħmel ħadd traħħas il-prezzijiet. Dakinhar Ivan J. Bartolo ta' 6 PM minkejja li jsostni bil-kontra ħareġ b'din id-dikjarazzjoni biex ikompli jrewwaħ il-politika ta' dwejjaq li jmexxi l-Partit Nazzjonalista fuq temi importanti f'pajjiżna. Madankollu fil-waqt li dakinhar qata' qalb il-poplu b'diskorsu jum qabel daħlet fis-seħħ l-inizjattiva ta' stabilità f'pajjiżna wara li l-gvern flimkien mal-importaturi u supermarkets waslu għal ftehim importanti, l-istess deputat nazzjonalista ma kellu xejn xi jgħid li jikdeb u jlebbet il-bot mill-medja mingħajr ma jwieġeb il-mistoqsijiet.